is settur finanzjarju f'pajjiżna huwa wieħed stabbli. Din l-istabbilta ġejja minn settur bankarju regolat li għandu bażi kapitali soda u li qiegħed jagħmel il-qlieħ. Għal l-Aġenzija ta' Kreditu Standard Poor's se żżomm il-credit rating ta' pajjiżna stabbli. L-Aġenzija tgħid li l-Gvern mixi b'mod sewwa bi programm ta' riformi li fih qed problemi li ilhom jinġemgħu għal snin twal. Fos dawn hemm dawk ok marbuta ma' settur tal-enerġija fejn il-Gvern għandu pjanċar għal il-qasam dubju, Malta em e, problemi fis sens li waqat fil-excessive deficit procedure, problemi em. Pero, meta tħaddet ma l-uffiċjali u anka mana, ma l-gvern, bil-pjanijiet kienu kredibli dik il-differenza illi urejna kredibilità kredibilita f'dak -e li għetnajdu li għamil sens u li huma għandhom fiduċja l-gvern sa jasal. Standard Pours Poor's jesem il-bżon l-gvern i b-sucċess il-pjantija għal-enerġija sabiex jiġi indirizzat it-telf tal enemalta Minkejja d-diffikultajiet ta' pajjiżna, l-Aġenzija qalet li l-ekonomija tana hija waħda soda u wa qiegħda tagħti riżultati li huma aħjar minn dawk mistennija mid zona euro. Iżda sabiex pajjiżna jibqa' miex il qoddim il-Gvern għandu jerġa' jpoġġi l-finanzi ta' pajjiżna fuq sisin sodi u sostenibli. Il-rizultat ta' Standard and Poor's huwa riżultat pożittiv għal pajjiżna fejn il-gvern se jkompli jaħdem sabiex tinżamm l f f'pajjiżna, jinħol aktar investimenti kif ukoll jinħol aktar impjiegi.